F'żewġ deċiżjonijiet meħuda mill-Awtorità tax-Xandir, il-PBS instab ħati li kiser direttiva tal-Awtorità tax-Xandir dwar ir-reklami tal-budget. Wara li l-Public Broadcasting Services baqa' jisfida anke l-ordni tal-qorti u baqa' jxandar reklami politiċi, l-Awtorità tax-Xandir ordnat lil PBS biex ma jxandar l-ebda reklam dwar il-budget mingħajr l-approvazzjoni tal-istess awtorità. Il-PBS kiser din id-direttiva tal-anqas darbtejn u għalhekk instab ħati tal-li xandar dawn ir-reklami illegalment. Spots illi fost l-oħrajn kienu juru wiċċ Roberta Bela jwassal messaġġi politiċi u mhux informazzjoni dwar il-miżuri tal-budget. Il-Partit Nazzjonalista f'istqarrija qal li dawn il-manuvri fil-PBS juru kemm Bela huwa dajjef u qed iġiegħel li Xandir jikser il-liġi billi wassal reklami illegali. Il-Partit Nazzjonalista insista li se jkompli jieħu l-miżuri kollha meħtieġa biex Roberta Bela u l-gvern tiegħu jifqu jużaw l-istazzjon li suppost huwa tan-nies daqs li kieku huwa Super 1-2. Fil-proċeduri quddiem l-Awtorità tax-Xandir irrappreżentaw lill Partit Nazzjonalista is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u l-Avukat Paul Borg Olivier.